Malta, pajjiż kompetittiv għall-aħħar fil-qasam turistiku li tejjeb il-prodott mill-2015 sa issa. Dan skont informazzjoni mill-World Economic Forum dwar il-kompetittività fit-turizmu fl-2016. Il-forum joħroġ din l-indiċi kull sentejn b'Malta tikklassifika fl-40 post fl-2015 u fis-36 post din is-sena. Riżultat aqwa minn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea bħall-Ungerija u l-Latvja. Ir-rapport jgħid ukoll li mill-2015 sa issa Malta għaddiet 4 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li huma Ċipru, ir-Repubblika Ċeka, l-Estonja u l-Slovenja. Kif mistenni il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit mislaqab b'sodisfazzjon dan ir-rapport, il-World Economic Forum jikkunsidra 4 oqsma waqt li jifformula r-rapport. Dawn huma s-suq tax-xogħol, il-politika u l-kundizzjonijiet fil-qasam turistiku, l-infrastruttura u riżorsi naturali u kulturali. Skont ir-rapport Malta laqtet diversi aspetti minn kull qasam, iżda l-iktar li kisbu riżultat għal pajjiżna kienu ir-riżors uman fis-suq tax-xogħol, il-kompetittività fil-prezz għal turisti, servizzi turistiċi u riżorsi naturali u kulturali. Franza, Spanja u l-Ġermanja rnexxilhom iżommu pożizzjoni għolja fir-rapport għall-2017, filwaqt li l-Ġappun isegwihom fir-raba' post. Pajjiżi oħra li kisbu riżultat aqwa mill-2015 huma fost oħrajn il-Greċja, il-Messiku u l-Indja. Fost dawk li ħadu daqqa fil-klassifika insibu lil Finlandja, l-Iżlanda, Ċipru u l-Iżvizzera fost oħrajn.